Raġel ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li fil-qorti ġie mixli li darab ħafif lil martu fost oħrajn u attressa l-qorti propju fl-ewwel tas-sena quddiem il-Maġistrat Charmaine Galea. Ir-raġel li għandu 51 sena u li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti biex ma tinkixifx l-identità tal-qraba kien akkużat ukoll li beżza liż-żewġ titfal tagħhom. Filwaqt li r-raġel wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih, rabatu sostnew mal-qorti li xtaqu jwaqfu l-proċeduri fil-konfront tiegħu. Kien hawn li d-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest bil-prosekuzzjoni ma oġġezzjonatx u bekk din it-talba intlaqet mill-qorti. Il-prosekuzzjoni kienet immexxija mill-Ispettur Omar Zammit, id-difiża tmexxiet mill-Avukat Thomas Barbara Sant. Quddiem il-qorti f'jum l-ewwel tas-sena tressaq raġel akkużat li mess sider air hostess waqt it-tira bord ta' ajruplan ta' Ryanair. Ir-raġel ta' 40 sena mill-Ghana ġie mixli li wettaq dan ir-rejat fl-aħħar jum tas-sena. L-imputat ġie akkużat li wettaq dan l-att mingħajr kunsens u li bekk ta' fastidju lill-istess air hostess. Fil-qorti ġie spjegat li l-każ inqala wara li l-imputat ma setax isib il-boarding pass tiegħu. Filwaqt li wieġeb mhux ħati ir-raġel permezz tal-avukat tiegħu Thomas Barbara Sant talab għal ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet miċħuda mill-Maġistrat Charmaine Galea. L-Avukat Jurgen Dalli mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Ispettur Carl Roberts qed imexxu l-prosekuzzjoni.